F'intervent qasir li jagħmel fuq ir-Radju Laburista, il-Prim Ministru naqas milli jindirizza l-kwistjoni marbuta mad-data tal-elezzjoni ġenerali. Dan hekk kif qed tikber l-inċertezza propju minħabba l-fatt li Robert Abela ma jridx jaqta' darba għal dejjem din il-kwistjoni u ma qal xejn dwar il-possibilità ta' elezzjoni f'Novembru. Diversi negozji u sidien ta' ħwienet li tkellmu ma' Net News għallulna li din l-attitudni ta' Robert Abela qed tkompli żżid l-inċertezza f'perjodu meta l-businesses diġà qed isibuh ferm diffiċli biex isibu saqajhom. Dan kien ikkonfermat ukoll minn stħarriġ tal-Kamra tal-Kummerċ illi wera fost l-oħrajn li l-piżijiet fuqhom qed ikomplu jiżdiedu u se jwasslu biex 42% tan-negozji ikunu kostretti jżidu l-prezzijiet matul it-12 xahar li ġejjin. Intant fuq ir-radju tal-Labor, il-Prim Ministru lanqas għamel aċċenn għal pis tal-ori tal-ħajja u l-kontijiet esaġerati tad-dawl u l-ilma. Żewġ kwistjonijiet li qed jaffettwaw ferm il-but tal-poplu Malti u Awċi. Fil-fatt diversi persuni ma' Net News fl-aħħar ġimgħat saħqu li l-oli tal-ħajja qed jaffettwahom b'mod li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar bil-paga li jaqalgħu u lanqas qed jirnexxilhom jixtru l-affarijiet essenzjali b'mod li jiġi affettwat l-istil ta' ħajja li jgħixu.